L-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil għal kif id-dover tal-oppożizzjoni huwa li tattakka l-gvern. Simon Busuttil għal dan waqt intervista li kellu mal-preżentatur Andrew Azzoppardi fuq ir-radju tal-Knisja. Aħna nattakkaw il-gvern, dak huwa d-dover tagħna. Busuttil għamel din id-dikjarazzjoni ftit wara li fuq l-Avvin Malta qal li l-elezzjoni ġenerali tal-2017 kienet imbabsa. F'din l-intervista tkellem ukoll dwar ir-Russa Marija Efimova li qal li ma jtiex tort li tiġi Malta. Efimova li akkużata bi sperġur u l-ħalfet farz fil-gidba Igrant dan l-aħħar ġie rrappurtat li bdiet tirrifjuta li tippreżenta provi li qabdet esperti forensiċi biex jeżaminaw dak li qalet hi. U inti tija tort li se tiġi mhux se tiġi. Waqt din l-intervista l-eks kap nazzjonalista qal kif l-istituzzjonijiet f'pajjiżna mhux qed jaħdmu. Dan minkejja li hemm numru ta' persuni akkużati bil-qtil ta' Defni Caruana Galizia u diversi persuni tresqu l-qorti fl-aħħar ġimgħat dwar akkużi ta' ħasil ta' flus u frodi fost oħrajn. Imma minix qiegħed nara azzjoni, Andrew, ma nafx hekk hux qiegħed tara inti.